Il-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima għadu ma solviex il-kwistjoni marbuta mal-lecturers tal-MCAST. Minkejja madwar kleċċurilu għalilna li kien viċin li jintlaħaq bil mal-unjen tal-allima brabta ma' kwistjoni tal-MCAST, it-tnejn wara nofsinhar l-istess Ministru sqar prattikament l-istess. Il-problema hi li għaddew 3 xhur bl-istudenti u l-edukaturi għadhom preżentament fil-limbu. Fi żmien qasir kemm jista' jkun tiġi solvuta din is-sitwazzjoni. Wieħed irid jifhem ukoll li f'dan il-ftehim il-partijiet kollha madwar il-mejda fil-waqt li dejjem ikollhom l-objettivi tagħhom dejjem żammu in konsiderazzjoni l-fatt li għandek kemm il-letturi u ħaddiem oħra li għaliex il-ftehim ma ħares biss lejn il-gradi tal-letturi imma għandek anke l-istudenti involuti. Allura importanti li nassiguraw li l-ftehim ikun qed jirrispettja anke dak li għandhom jieħdu bħala benefiċċju l-istess studenti. Intant l-Union of Professional Educators, il-UPE, spiegat li sissa għad ma kien hemm ebda żblokk dwar il-ftehim kollettiv għal lecturers b'mod mill-aktar tanġibli. Il-UPE insistiet li mhux qed teskludi li jasal is-sajf u xorta jkun għadu ma tlaħax qbil fuq dan il-ftehim illi jissejlhom għaddejn it-taħdiet dwar xhur sħaħ. Dan għal il-frustrazzjoni u l-inċertezza li qed taffettwa mhux biss il-moral tal-edukaturi iżda anke l-kondizzjoni mentali tal-istudenti.